Minkiet tal-bidġenwini li saru mill-primi mħallef Mark Ketkuti nhar it-tnejn li għadu waqt il-ftuħ tas-sena forensi lanqas laħqet għad-diġima li numru ta' kawżi kellhom jiġu differit minħabba nuqqas ta' court assistance. Fil-fatt wara l-appelli biex jintlew numru ta' vacancies fil-qorti li huma ta' importanza għax-xogħol li jagħmlu l-maġistrat u l-imħalfin, il-Maġistrat Estrid May Grima kellet iddifferixxi xi kawżi minħabba dan in-nuqqas. Is-sitwazzjoni inkwetanti kompli tlerba meta l-istess raġuni l-Maġistrati Lara Ranfranco u Monica Vella kellhom ukoll jiddifferixxu xi kawżi għall-istess raġuni. Il-Court Assistance huma ferm utli għall-Maġistrati peress li dawn iservu ta' backup għad-deputat tal-ġudikanti. Il-Court Assistance kont il-liġi jridu jkunu preżenti meta jitressaq każ il-qorti. Diversi avukati konfermawna li ħafna mill-ġudikanti qed jaħdmu f'ambjent impossibbli u qed jinfurmaw lil dawk li jridu jattendu għal xi kawża li se jkollhom jagħmlu dak li ma jixtiequx u jmexxu l-każ għal data oħra. Il-karma tal-avukati wkoll kienet infurmata dwar dan in-nuqqas li qed ikun ta' inkonvenjent kbir kemm għall-ġudikanti kif ukoll għal dawk involuti fil-każ. Jidil l-appelli biex jiġu ngaġġati aktar nies li hemm ħtieġa tagħhom fil-qorti qed jaqgħu fuq udnejn toroċ. Talbit biex isir taħriġ għall-ħaddiema ilhom isiru u dan sa biex ix-xogħol isir aħjar u fil-ħin misħuq.